Nitlobkom issibu postkom, kif tafu f'kull bank jistgħu joqogħdu biss 2 persuni fit-truf, fit-tarf ta' kull bank, sakemm m'intomx l-istess familja li qegħdin tgħixu taħt l-istess saqaf. Jekk intom mill-istess familja tistgħu toqogħdu fuq l-istess bank. Hawn fuq kif ukoll fil-ġnub tal-Knisja. Inżommu dejjem id-distanzi, ma nkantawx, kif ukoll waqt it-qarbin ħankun jien li ninżel u nagħtikom l-ostja kkonsagrata. L-istess ħaġa ma ninżlux arkubtejna fuq il-bank ta' qudiemna għaliex inkella qegħdin nersqu viċin il-persuna li hemm fil-bank ta' quddiem. Min irid jinżel arkubtejh u jibqa' hemmhekk f'postu jista' jagħmlu dan. Però biex ninżlu arkubtejna ma ninżlux fuq in-kneelers tal-bank ta' qudiemkom. Il-bqija tistgħu toqogħdu bil-wieqfa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ ta' Kristu Sultana Xavier Vittorin Zammit. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik, iqaf magħna li qegħdin insejħulek biex aħna bnedmin dgħajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Atina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u fl-emil. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien ġara li Nabot, raġel minn Ġeżrael, kellu għalqa ta' dwieli f'Ġeżrael, ħdejn il-palazz ta' Aħab, sultan ta' Samarija. U Aħab qal lil Nabot, għatini l-għalqa tiegħek ta' dwieli biex nagħmel minnha ġnien tal-ħxejjex billi qiegħda ma' ġenb dari. Flok nagħtik għalqa oħra ta' dwieli aħjar minnha. Jew jekk jidhirlek li jkun aħjar nagħtik flus kemm tiswa. Iżda Nabot wieġeb lil Aħab, iħarisni l-mulej milli qatt nagħtik, wirt mis-Sirijieti. Aħab mar id-dar bil-buli u f'dadija fuqu minħabba fil-kliem li Nabot il-Ġeżareli kien qallu, ma nagħtikx wirt missieri. Mar jimtet f'sottu, dawwar wiċċu u ma kien xejn. Resqet lejh martu, Ġeżabel, u staqsietu, għala inti bil-buli u ma trid tikol xejn. U hu wieġeb, jien kellimt lil Nabot, il-Ġeżareli, u għetlu, għatini l-għalqa tiegħek ta' dwieli bil-flus kemm tiswa. Jew jekk jidhirlek li jkun aħjar, nagħtik għalqa oħra ta' dwieli floka. U hu wieġeb, ma nagħtikx l-għalqa tiegħi ta' dwieli. U martu Ġeżabel qaltlu, issa intrida ta' sultan fuq Iżrael? Ħu xi ħaġa tal-ikel u tieħu r-ruħ. Jien nagħtilek l-għalqa ta' dwieli ta' Nabot il-Ġeżareli. U kitbet ittra f'isem Aħab u s-siġillata bis-siġil tiegħu. U l-ittra batita lix-xjuħ u lill-kbarat li kienu jagħmlu ma' Nabot fil-belt tiegħu. U fl-ittra kitbet u qalet, niedu sawma u qiegħdu lil Nabot f'ras il-kotra. Qiegħdu tnejn min-nies
u qattani biswietu biex jiġdu kontrih u jgħidulu dajt balla u bis-sultan. U mbagħad uħorġuh u ħaġġruh sa ma jmut. In-nies tal-belt tiegħu, ix-xjuħ u l-gbarat li kienu jagħmlu fil-belt tiegħu għamlu kif bagħtet tgħidilhom fl-ittra Jezebel. Nidew sawma u qiegħdu l-Nabot f'ras il-poplu. U ġew tnejn min-nies mill-ar u poġġew qudiemu. Imbagħad dawn in-nies mill-ar xlew lil Nabot quddiem il-poplu b'dan il-kliem. Nabot seħet lill-Alla u lis-sultan. Ħarġuh barra mill-belt, ħaġġruh u miet. Malli dan batu jgħidu lil Jezebel. Nabot ġie mħaġġar u miet. Meta Jezebel semet li Nabot ħaġġruh u miet, marret tajt lil Ahab, u ħu l-għalqa ta' dwieli ta' Nabot, il-Ġeżareli, li ma rridx jagħtijilek bil-flus. Nabot ma għadux ħaj, miet. Malli Ahab sema li Nabot miet, qam u niżel jieħu f'idejh l-għalqa ta' dwieli ta' Nabot il-Ġeżareli. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Mulej, għati kas ta' tnejid tiegħi, ngħidu. Mulej, għati kas ta' tnejid tiegħi. Mulej, għati widen għal-kliemi, għati kas ta' tnejid tiegħi. Isma l-ajjat ta' talb tiegħi, sultan tiegħi u Alla tiegħi. Għax lilek jiena nitlob, ngħidu. Mulej, għati kas ta' tnejid tiegħi. Għax int m'intix Alla li tħobb il-ħażen. Il-ħażin ma jsirx postu għandek, ma jiqfux il-gburin quddiem għajnejk. Intobod kull ma jagħmel id-deni, ngħidu. Mulej, għati każ ta' tnejid tiegħi. Inteqret min jitkellem bil-gideb. Nies qattiela u qarrieqa jismellhom il-mulej, ngħidu. Mulej, għati każ ta' tnejid tiegħi. Numu wif għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek u dawr fil-modija tiegħi. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Smajtu x'intqal, għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tifqulux, anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddejk tal-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll. U lil min ikun irid itellek il-qorti u jeħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. Jekk xi ħadd tiġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok, u ddawwarx spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-qari tal-lum eżies mhuwiex qari faċli, għaliex il-mentalità tagħna nirraġunaw propjament il-kontra. Jekk xi ħadd tagħmillek xi ħaġa pattijielu. Imma l-mulej Ġesu qed jistedinna biex aħna nsiru dejjem nixbħuh. Għaliex? Għaliex hu hekk jagħmel miegħi u miegħek. Hawn xi ħadd minna li kapaċi jgħod kemm il-darba naqas lill-Alla. Kemm il-darba jien weġġajtu bi kliemi, b'emili, bil-mod tal-ħajja tiegħi. Imma Alla miegħi
ma jimxiex għajn għal għajn, imma jaħfrilna. Iju għalek nitolbuh biex aħna wkoll insiru dejjem insiru aktar nixbħuh u jagħmel minna nies li kapaċi jaħfru, iħennu u jgħinu għax dik hi l-esperjenza tagħna tiegħu allamana u ħanin u kbir fl-imħabba tiegħu lejna. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna inresqu għalhekk it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja imqazza biex hija wkoll tkompli twassal dan il-messaġġ ta' bxara tajba. Messaġġ fejn tistieden lill-bniedem biex jaħfru lil xulxin. Nitolbu għat-tliet żgħażagħ f'dawn il-jiem qegħdin jagħmlu l-irtir biex nhar il-ġimgħa jekk il-bambinerit fuq it-suntier tas-santwarju jiġu ordinati saċerdot u żewġ djakni. Mulej għatihom li qalbek tkun tassew tixbaħ il-tijek miftuħa biex taqdi u sservi lill-bniedem. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil dawk ħutna li għaddejjin minn xi mument diffiċli. Għamel li l-morda tagħna ma jħossuhomx waħedhom imma jsibu min jgħinhom u jagħtihom dak kollu li huwa meħtieġ. Nitolbu. Jew fiskiet nresqu r-ringrazzjamenti tagħna. Partikolarment hekk illum nresqu l-mulej r-ringrazzjament tagħna tal-li tagħna mill-ġdid ġabarna flimkien mal-mejda Ewkaristika tiegħu biex niċċelebraw l-Ewkaristija. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna. Għatina widen, int li tħobna u tenna, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. O Alla, dawn id-don li qegħdin nofrulek, inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tgħajjixna u iġġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu
u imwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddejs, qaddejs, qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddejs tassew int mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sjedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, rad il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirret għalikom wal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sjedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnu. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jintej fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naqfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija,
inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Bdejt kelmu ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Sa dawk li ħajjitqarbnu nitolbuhom jibqgħu bil-wieqfa u meta jersaq is-saċerdot joffru idejhom u s-saċerdot jagħtihom l-ostja konsagrata.
Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamil nitolbuk li huwa jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Siedna. Nixtieq infakkarkom li propju bħallum ġimgħa hija l-festa għażiża tas-sejħa tal-Madonna ta' Pino. Bejn illum u għada joħroġ il-programm, ħajkun hawn diversi qudies u nistgħu niċċelebraw din il-festa għażiża tagħha b'ringrazzjament. Ma ninsewx li l-ewwel kelma li hija qalet lil Carmena Grima kienet propju ejja ejja. Marija tistedinna niġu għandha mhux biex naraw lilha, imma biex minn għandha aħna nirċievu lil Kristu. Għalhekk inħeġġiġkom biex din il-ġurnata ngħixuha b'ringrazzjament, b'rikonoxxenza għal tant grazzi lil Madonna ta' Pino marret ix-xerret fuqna u fuq il-gżejjer tagħna. Kil bambin irid sejjer ikollna wkoll fostna il-kwadru restawrat mill-ġdid wara 400 sena. Jiġifieri kien hemm bżonn ta' restawr kbir għalkemm fl-1930 kien sar l-ewwel restawr. Il-kopja li hawn hawnhekk hija kopja mhijiex dik oriġinali. Il-kwadru issa nistgħu mill-ġdid ingawduh fil-preżenza sabiħa u t-tindif kbir li sar. Kien hemm ħafna ħsarat. Imma l-grazzja t'Alla ix-xogħol sar b'tant reqqa u veru nistgħu naraw is-sbuħija ta' dan il-kwadru. Nistgħu ngħidlek kif qalt li waħda mill-restawraturi qalt li Fader issa in-nies jistgħu jaraw il-kwadru kif radu Carmena Grima. Jekk tinnotaw ħanejdilkom dettall ċkejken li ħareġ ħafna sabiħ. Il-kwadru madwaru għandu fih ħafna isfar. Il-mant tal-Madonna huwa kważi ħadrani. Dak l-isfar huwa kolur miżjud li sar li matul il-medda ta' snin matul dawn l-400 sena spiss fl-antik kien jiġi jagħtuh il-verniċ biex isaħħu l-kwadru u biex speċi jingħatfuh. Dak serva biex jikkonserva l-kuluri propja. Imma l-verniċ ma' żmien jisfar. Allura jibdel anke l-kuluri. Infatti, meta jiġi ħataraw kif dawk il-kuluri sofor qawwijin mhumiex hemm dija sabiħa madwar il-Madonna u anke l-mant tal-Madonna huwa ta' kulur blu kaħlani sabiħ. U għalhekk jiena nagħmilkom l-appell tiegħi u nirringrazzja għal dak kollha li qegħdin jgħinu biex dan ir-restawr bid-donazzjonijiet tagħhom kien possibbli. Is-somma mhijiex żgħira. Qegħdin nagħmlu wkoll restawr fil-kappella biex hekk issa ikun kollox komplut. Anke dwal speċjali fuq il-kwadru li ma jagħmilx il-ħsara. Għal dawn il-ġimgħat il-kwadru għalhekk għal benefiċċju anke tagħkom mhux se jitpoġġa fil-għoli fil-kappella imma ħanżammuh hawnhekk anke ftit aktar baxx biex hekk kulħadd ikun jista' igawdi s-sbuħija tiegħu. Ejjew flimkien għalhekk issa insellmula u npoġġu lill-familji tagħna taħt il-mant kaħlani tagħha. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina. Issa fis-sija tal-Mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin. Issa fis-sija tal-Mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin. Issa fis-sija tal-Mewtana. Amen.
Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.